Se tiskatta l-ħidma tal-waqt biex isir studju dwar xogħlijiet meħtieġa ta' rinnovar fuq il-binja tal-Parlament u Teatru Rjal li jinsab bis-Swit. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Speaker Anġlu Farrugia, il-Ministru Rodri Galdes u l-Perit Rejda Mikoli. Dr. Farrugia nnota li l-binja tal-Parlament mibnija fuq il-pjanti ta' Renzo Piano mhix biss post fejn tiġi diskussa l-amministrazzjoni tal-pajjiż, iżda wkoll waħda ikonika fid-daħla tal-Belt Valletta. Għalhekk qal li hu mistħoq li tiġi mħarsa kif suppost u kompla jgħid li il-proċess bl-ebda mod mu se jfixkel il-ħidma parlamentari u se jibda wkoll fil-perjodu tas-sajf waqt il-vaganzi. Il-Ministru Galdes spjega kif diġà saru xi xogħlijiet fuq il-faċċata tal-binja peress li hija magħmula mill-ġebla tal-Franka u spjega wkoll li diġà nħatar tim b'rappreżentanza ta' periti, esperti u uffiċjali li għandu jassigura il-miżuri tas-saħħa u s-sigurtà. Fost l-oħrajn b'mod intenzjonat is-saqaf tal-Parlament se jiġi marraq biex jiġu identifikati partijiet li jeħtieġu attenzjoni speċjali minħabba tħul ta' ilma. Wara se jiġi mfassal pjan ta' manutenzjoni kif meħtieġ. Dan se jinkorpora wkoll pjan dettaljat bilan li tiġi rinnovata l-istruttura ta' Teatru Rjal li rrikjedi xogħlijiet differenti minn dak meħtieġ fuq il-binja tal-Parlament. Il-Perit Mikoli qal li dan l-approċċ se jkun qed jassigura li tiġi mħarsa is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema kif ukoll tal-istrutturi infushom, dik li tilqa' lil l-istituzzjoni tal-pajjiż u anke teatru li llum iservi għal spettakli fil-miftuħ.